Id-Dipartiment għall u Relazzjonijiet Industrijali id dajer ziet l-infurzar fejiet jitlu aġenziji tax-xogħol li jġibu ħaddiema baranin fil fat jirriżulta li tletin kumpanija kienu qed joperaw minaj ma kienu konformi mal-liġi, Bitmenin fil-mija minnom diġà konformi mal-liġi fi stipulat wara li nataw twissija biex jirregolarizzaw il-pożizzjoni tagħhom fl-istess ħin se jkunu qed passi legali kontra dawk il-kumpaniji li m'għamlux u baqgħu ma ġewx konformi mal-liġi. Dan tħabbar waqt laqgħa ta' taħriġ informazzjoni li preżenti għalija kien hemm is-Segretarju Parlamentari għad-dialogu soċjali NDLul għawn id-direttur ġenerali ta' d-dajer da' vella muskat ta' tħarsa u koll il-ħidma iwet għasallum u spiegħat li sa' din sena 355 kas u d-dim il-qorti. Tennit li flow il-sitċur ta' din is sena id-departiment ġabar mal miljun u 37.000 euro minnat Spagi, overtime u bonusu statutorji, statutori li kienu dovuti il-ħaddima biex effettivament marru għant minn kien jistħuqlu illa għal ġabet fl-imkien li msieħba soċċali kolla inklużi il-unions u ħaddim u fitxar ta' d-dajer u numru ta' ġenzija ta' xol id-diskutiet u kolli trill u ddim biex mux biss jissaxħax il-suq ta' xol fajizna izda jizviluppa blaktar mod sostenibli li msieħba soċċali u l-operaturi jirekonoċxaw il-ħidma ta' dajer u kif ta' regolamenti li fl ħarxur, issa jesist il-Leving Playing Field bejn l-operaturi inkluż fl-infurzar meħtieġ li t-sir. Is-Segretarju Parlamentari illu l nota b'sodisfazzjon li kemm l-imsieħba soċjali kif ukoll dawk li jaħdmu fis-settur huma sodisfatti bir-regolamenti li bdew jiġu infurzati minn ġunju li għadda u bis-saħħa tagħhom qed jaħdmu F'afas regolatorju serju. Kellimna fuq impjegi ta' kwalità li ġibu valur miżjut imma weħed irid iżomm f'moħħu illi dawn l-impjegi magħhom għandhom iġorru kundizzjonijiet aħjar għal ħaddiema tagħna hawnxin u Maltin. Kif ukoll pagi aħjar biex fl-aħħar mill-aħħar dan il-pajjiż ikon soċjetà aktar ġusta nofru wkoll kwalità ta' ħajja hi ħjar billi nkomplu u bilanċ bejn id-dinja tax-xogħol u l-ħajja privata.